Is-sibt, il-kumpanija Malta Air Traffic Services tat lill-pubbliku opportunità rari li jżur il-faċilitajiet tagħha fl-ajruport inkluż it-torri tal-kontroll. Iż-żjara kienet teħtieġ reġistrazzjoni bil-qudiem minħabba restrizzjonijiet tal-post. Il-250 persuna bejn tfal, żgħażagħ u adulti li ħatfu din l-opportunità deru interessati ferm b'dak li raw u li saru jafu. Jiena saċ minn dejjem xtaqt insir pilota u nħobb l-ajruplani u hekk xi ħaġa sabiħa li tiġi hawnhekk u tara l-affarijiet kif jaħdmu biex tal-air traffic control li kontrollaw l-ajruplani. L-aktar li ħadd gost rajna radars u rajna arrival u departure. L-iktar li oġbitni meta klajna fit-tower għax kien hemm veduta ħafna sabiħa u lħaqna l-ajruplani l-Lendja. Joe De Giorgio, uffiċjal fit-taqsima tal-operat tal-kumpanija, taħarsa lejn it-taqsim differenti li jiffurmaw l-istess kumpanija. L-operation section, għandna technical section, l-AM section u training section u barra minn hekk għandna wkoll il-wing li amministrattiva. L-operations li jidħol l-air traffic control tal-aeroplani per se, ġifier l-operations nikkontrollaw l-aeroplani li jtiru siguri fl-ajru, li nisseparawhom li ma jkunux viċin ta' xulxin, li għaddu mill-spazju tal-ajru tagħna, li jkunu nażlin minn Malta u tilejn minn Malta nisseparawhom safely, illi kemm għall-passiġġieri u anke l-aeroplani nnifsu mur kollox kif suppost skont ir-regoli u l-operat il-procedures li għandna. Komplej spjega li fiħdan it-taqsima tal-operat hemm it-torri tal-kontroll li joħsib l-ajruplani li jkunu bejn 15 u 20 mil bogħod mill-ajruport. Torri ieħor li joħsib ajruplani tilajn u neżlin minn Malta, waqt li ċ-ċentru ta' kontroll taż-żona jieħsib l-ajruplani kollha li jtiru fl-ispazju tal-ajru Malti minn Tunis sa taħt Kreta u minn kif tħallis Għalija sa nofs triq għal-Libja. Qal li taqsima teknika tuħsib it-tamir fosthom 3 radars li hawn f'Malta u ieħor f'Għawdex. Taqsima oħra tuħsib il-pjanijiet tal-ajruplani u hija ta' sapport ukoll fejn jidħlu affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-operat waqt li s-sezzjoni tat-taħriġ tara li l-kontrolluri jkomplu jitħarġu sabiex fix-xogħol tagħhom ikomplu jilħqu l-ogħla livelli skont il-proċeduri internazzjonali.